Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis kut inġbarna hawnhekk illum 25 ħadd matul is-sena biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija. Ġifieri nisemgħu l-kelma tal-Alla u naqsmu l-Ewkaristija. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tistedinna biex insiru bħat tfal. Li għalkemm naħsbu li hija xi ħaġa żgħira mhijiex daqshekk faċli, speċjalment meta nixieħu bħali. Jiġifieri mhux faċli nsiru tfal. Għalhekk nitolbu lil Alla qabel ma nibdew din l-Ewkaristija naraw fiex stajna nqasna lil mulej u lil proxmu tagħna biex kif jixra niċċelebraw din il-quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġeh. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. U dis-tal-lum ser nagħmlu b'suffraġġju għall-erweħ ta' Dolora, Bertu u Toni Gurmi. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jisħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari nikkundannaw ħal-mowt l-aktar kiefra. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena qalu nonżbulu lill-ġust għaliex hu taxkiel għalina fit-triqatna u kontra l-emejjel tagħna. Iċanfarna għax niksru liġi, jixlina għax immorru kontra t-talim li ħadna. Ħa naraw veru kliemu, naraw fl-aħħar ser isir minnu. Jekk il-ġustu Iben Alla jaqbes għalih Alla u jeħilsu min l-għedowwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-muħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mowt b'mistħija għax kif jgħidu għandu min ħarsu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni, ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. Bismek o Alla salvani, għamilliha bil-qawwa tiegħek, ismu Alla talba tiegħi. Għati widen għal kliem fomni, ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. Għax nies gburin għamu kontrija, nies kefrin jonżbuli ħajti. Ma jżommux il-Alla quddiem għajnejhom, ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. Ara, Alla l-għajnuna tiegħi, il-mulej u dak li jżommni. Min qalbi noffrilek is-sagrifiċċju. Inrod ħar lill-ismek għax hu tajjeb ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. It-tieni qari. Għal dawk li jfittxu jnislu slim il-frott tal-ġustizzja u miżruħ fi slim. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżies, fejn hemm lejra u l-ġlied, hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażin. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox u erf safi.
Imbagħad u għerf li jfittex is-sliem, it-tjubija u l-ħlowwa. Huwa kollu ħniena u frott tajjeb, bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla Dawk li jfittxu sliem jiżiraw fis-sliem u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Mnejn hu ġej il-ġlied u t-tilwin bejnietkom? Jaqgħu mhux minn dan mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom? Tixtiequ ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn, imbagħad tiġġieldu u titqabdu. Ma għandkom xejn għax ma titolbux, titolbu ma tiksbux għax titolbu ħażin, titolbu ħajkolkom xi tberbqu fix-xalar. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lil Alla. Kieġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelu tagħna biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu għaddew minn nofs il-Galileja u marriet li ħadd ikun jaf għax beda jgħallem li d-dixxipli tiegħu jgħidilhom bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-imwiet. Iżda huma ma fehmux dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu d-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżda huma baqgħu siekta għax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qad bil-qiegħda sejjaħ it-tnax u qalilhom jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U resaq lejh tfajjel ċkejken. Qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirajh u qalilhom kull min jilqa' wieħed minn dawn iċkejkinejn minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju nitnatfu mill-bietna. Ħanamlu ħsieb żgħir fuq il-liturġija tal-kelma tal-lum. L-importanti fil-priedka li nieħdu xi ħaġa magħna d-dar biex ħandumu ħafna u nagħmlu ħsieb qasir. 3 affarijiet jagħmel Ġesu llum. Jgħallem, insibu li d-dixxipli jiddiskutu u jargumentaw fosthom u imbagħad jgħidulhom jekk ma tkunux servi u ssiru bħal tfal ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. Din hija t-tielet darba li Ġesu ħajitkellem fuq il-mewt tiegħu. Mhux għax Ġesu iħobb jarana mbagħad ta' jew iħobb it-tbatija. L-ewwel punt mela it-tbatija hija mezz ta' salvazzjoni. Ma nafx qatt ġietkom fidejkom dik l-istorja ta' dak il-ġuvni li qed iġor salib fuq spallejh miexi u s-salib tiegħu kif tikbar minn ta' ħadd ieħor. U jgerger u gerger mal-mulej u l-mulej għallu inti taqtalu biċċa u qabad serriq u qatalu biċċa mit-tul. Xorta ħassu tqejra ġibeda jgerger u qatalu biċċa oħra. U waslu ħdej il-bib tal-ġenna u kulħadd qabad is-salib sħabu poġġeħ għax kien hemm sis. Bejn il-bib tal-ġenna kulħadd poġġa s-salib mexa fuq u badeh il-ġenna x'impoġġa tiegħu qasir. Mela l-ewwel ħaġa, aħna bnedmin, it-tbatija ma jibgħatilniex Alla. It-tbatija hija parti mill-ħajja tal-bniedem għax għandna dan aħna dan il-ġisem. U l-ġisem tagħna difettus, maħniex perfetti, siru perfetti biss wara li mmutu. Mela t-tbatija hija mezz biex naslu għand Alla. It-tieni punt. Kultant nagħmlu bħall-apostli aħna. Il-Vanġelu jgħidilna waqt li Ġesu qed ikellimhom jew ma kienux attenti, jew ma rridux jisimgħu. Għax kultant aħna
meta jkellimna Ġesu ma rridux nisemgħu għax ma jaqblinniex tiġri lili wkoll ta' ġifieri qed nippriedka l-ħadd l-ewliet nippriedka għalija jien. Ma nkunux irridu nisemgħu għax ma jaqblinniex mi jaf kemm il-darba il-mulej jipprova jkellemni b'xi messaġġ u jiena tagħmel ta' birruħ li m'iniex nisemgħu. Jew xi nispiċċa mill-quddiesa, issa mulej inti jibqa' hemmhekk il-quddiesa smajta l-obbligu għamiltu issa inti joqgħod l-kaxxa sakemm jasal il-ħadd li ġej. Nagħmlu aħna wkoll din bħala apostli. U Ġesu għaliex ma rridux jiddiskutu quddiem Ġesu. Il-Vanġelu jgħidilna kienu qed jiddiskutu bejniethom lil Ġesu eskludew. Għax kienu qed jiddiskutu wara Ġesu qalhom li ħajmut. X'kienu qed jiddiskutu? Ma kienux jemmnu li ħajmut, ma kienu jemmnu li forsi jarrestawh. Min ħajilħaq floku, min ħajjieħu postu, minu li kbar minna. Dan li kienu qed jiddiskutu. U aħna wkoll bħala apostli meta tiġi se jgħidilna x'kontu tiddiskutu, x'kont qed taħseb. X'in niġi hawn waħdi quddiem Ġesu u Ġesu jgħidli Fader int x'kont qed taħseb waħdek noqgħod fis-silenzju. Għaliex noqgħod fis-silenzju għax ma jaqbilix ngħidlu x'kont qed naħseb hemm barra għax naf li kont qed nagħmel ħażin. U Ġesu jagħtihom l-aħħar tagħlim mat-tielet punt. Min irid iħobbni jrid jilbes il-fardal, nifhmuha din tax mhix faċli. Tinżel arkubtejk u taħsel saqajn ħaddieħor. Issir li żar wieħed. U tagħna l-eżempju ta' tfal. Taqbad żewġ tfal ta' 6 xhur titfahom ġo kamra l-volja ma jitkellmux. L-volja ma jafux il-xulxin, jikkomunikaw. M'hemmx ħitan għax għandhom qalbhom għadha trasparenti. Ma jafux x'inhu l-ħażin. Aħna man li nikbru nimlew qalbna biħsibijiet żiena, b'intenzjonijiet żiena u ma nafux nikkomunikaw iktar. Jaf kemm il-darba ltqajna ma' persuna u għadna ma nafuwiex u ġġuddikajnija b'dak li smajna fuqha. U kultant intellew lil uliedna jekk qgħod attent minn dak, ħsiebek hemm, tkunx baħnan, kitijielek ħaġa tijielu. Dan mhuwiex il-Vanġelu biex insiru tfal rridu nkunu aktar veru tweġġa. Meta inti sinċir, meta inti apert, tweġġa iktar. U miftuħa l-aktar tbatija, mhux hekk kien Ġesu, dak tfisser Kristjani, nimxu wara Ġesu. Jiena ħanjaqaf hawn, dawn l-affarijiet irridu niftakru. It-tfal m'għandhomx bibien, it-tfal sempliċi, it-tfal ma jagħtux biex jirċievu, it-tfal jitqulek għax id-daħq hija l-espressjoni tagħhom. Ejjew eżis ħutej, veru mhux faċli, ħanejduha kif inhi, mhux faċli. Anki jiena nsiba diffiċli biex ngħix dal-qiegħed jgħidilna Ġesu. Però Ġesu ħajara li inti llum f'dil-quddies qed mulej nixtieq ngħix dak li qedtilna fil-Vanġelu ma jirnexxilix hu paċenzja bija. U jieħu paċenzja bina x'Alla jħobbna kif aħna. Ftakruha din kif aħna mhux kif suppost inkunu għax ma ħadd fid-dinja li hu kif suppost ikun. Kulħadd midneb, mill-Papa l-isfel kulħadd midneb. Alla jħobbok kif int. Alla ma jħobbokx għax tiġi l-quddies, Alla ma jħobbokx għax tħobbok, għax tħobbu, Alla jħobbok u basta. Dik hija l-vera mħabba, u għalhekk l-imħabba tal-Alla hija rivoluzzjonarja għax jħobbna u ma jimpurtaniex, ma jimpurtax x'għamilna jew x'ser nagħmlu. Nirringrazzjaw l-Alla ta' dan il-sieb u issa noqogħdu ftit fis-silenzju ħalli nkomplu bl-Ewkaristija. Issa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu u ngħidu dak li nemmnu fih. Jiena nemmen f'Alla wieħed li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdieni ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna
u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-telet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu ġieġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mdija waħda għal-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis nitolbu lill-missier tas-sema biex jagħtina d-don tal-erf u jagħmilna għaddejja umli ta' ħutna. Nitolbu għall-Knisja sabiex tgħix is-sejħa tagħha dik li tkun il-qaddejja tal-umanità nitolbu. Nitolbu għal min għandu responsabilità pubblika sabiex jaqdi dmiru bi spirtu ta' servizz lejn il-komunità ċivili nitolbu. Nitolbu għalina l-koll sabiex nitalmu nfittxu l-aħħar post sabiex bimħabba naqdu dejjem lil xulxejn nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biret bil-paċi tiegħek lill-familji kollha tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. U għalla missier tal-bnedmin inti trid lil dawk li huma tal-aħħar jiġu l-ewwel għatina l-erf li ġej mis-sema biex nilqgħu s-sejħa tiegħek u naqdu lil xulxejn bi Kristu Sidna. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo, della tua volontà abbiamo ottenuto questo vino, frutto della tua volontà. Presentiamo a te per umili e pentiti. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Fil-ħinina tiegħek mulej għall-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru bil-fidi tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qiegħdtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-lejaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'fer kbir intennulek u ngħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċit, s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem minn mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sewi int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalek
nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif aħna miġburin madwar l-artal fil-preżenza ta' Ġesu ejjew ngħidu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarix neħtijietna, żdaħars lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur ta' Ġesu Kristu. Niswa l-insina ta' bibjum għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħasna ħajja ta' Cristo, 'Ecco, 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 'ecco,
Nirringrazzjaw il-Ġesu ta' dil-grazzja li tagħna li rċevejna ġewwa l-qalb tagħna. Nitolbu lil Marija li nkunu bħala li nġorruh b'ferħ u nwassluh lil ħadd ieħor. Glorja lil Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sakrament imqaddes, fit-tieba tiegħek għatina dejjem l-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Mulej magħkom, berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fisem il-Mulej Ġesu morru fil-paċi ta' Kristu. Il-modesta il-firxeti tija, li tixeti meħabetek, kom tana Marija.